Matul laqgħa li sejħet b'urġenza tal-Kumitat dwar ix-xogħol tal-Kamra, l-Gvern baqa' jirrifjuta li jagħti data ta' meta għandha tkun diskussa l-mozzjoni li ressaq il-kap tal-Oppożizzjoni dwar referendum fuq id-divorzju. Dan minkejja li fl-istess laqgħa deputat nazzjonalista Jeffrey Policino Orlando li attenda bħala osservatur qal li din il-mozzjoni kienet gawdi l-fiduċja tal-maġġoranza parlamentari. Jiena hawnhekk qed niddikjara u l-maġġoranza fil-Kamra ma tfissirx bil-parteċipazzjoni tiegħi biss, hemm ħadd ieħor ukoll. Hemm maġġoranza fil-Kamra li nixtiequ li din il-materja tiġi diskussa fil-jiem li ġejjin. Il-Viċi Prim Ministru Tonio Borg baqa' ma ċċettax li tingħata data għaliex qal l-ewwel għandu jitlaq għall-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Wara li baqa' ma ntlaħaq l-ebda ftehim f'dan il-Kumitat, l-Oppożizzjoni talbet lill-Speaker tal-Kamra biex jittieħed vot parlamentari biex din il-mozzjoni tkun diskussa għada jew sa xahar oħra. Iżda l-Gvern ma qabilx u baqa' ma rridx jagħti data. L-Speaker tal-Kamra Michael Frendo wkoll ċaħat it-talba tal-Oppożizzjoni f'żewġ deċiżjonijiet li ta' għaliex skontu t-talba saret wara li kien interrotti x-xogħol tal-Kamra. F'reazzjoni immedjata l-Whip Laburista Joe Mizzi qal li kien se jikkontesta d-deċiżjoni tal-Speaker li fi kliemu kienet waħda partiġjana għax mhux veru li t-talba saret wara li spiċċat il-ħidma tal-Kamra. Il-mozzjoni li ressaq il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat bl-appoġġ tal-34 membru tal-Oppożizzjoni tgħid li hemm bżonn referendum konsultattiv qabel ma tkun diskussa l-Private Members Bill li tipproponi dħul tad-divorzju f'pajjiżna.